tajba u merħba bikom illum xinu il-16, il-ġimgħa 16 ta' April, il-ħin huwa id-9:09 ta' filgħodu. Nagħtikom merħba għal din il-Polza tal-għażla għadħul fl-ewwel sena sekondarja għas-Subien. Kif forsi intom drajtu fil-aġenda tal-ġurnata din il-laqgħa nqasmuha billi l-ewwel nagħmlu talba ċkejkna flimkien u mbagħad wara nagħmel spjegazzjoni u wara nibdew intellaw il-polot. Nagħtikom merħba u nirringrazzjakom tal-li naqgħadtu magħna tal-li issegwu dina il-polza il-kol flimkien. Kif intom tafu minħabba ċirkustanzi tal-Covid mhuwiex possibbli li tkunu preżenti hawnhekk fis-sala, imma tistgħu issegwu sewwa minn fuq l-screens tagħkom dina il-polza. Għandna wkoll magħna l-notar sabiex jivverifika li kollox qed isir sew. Nibdew billi nitolbu ftit flimkien, fl-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu, Amen. Nitolbuk mulej għalina l-koll u nitolbuk mod speċjali għal dawk kollha li jieħdu ħsieb il-dawn it-tfal l-lum qed jikbru għandhom tfal huma tfal ta' 10 snin prattikament jibdew jitfarfru lill-ġenituri tagħhom, il-familjari tagħhom, in-nanniet li l-koll jagħtu s-sapport tagħhom u min-naħa l-oħra l-iskejjel u l-edukaturi u n-nies kollha li jaħdmu fl-iskejjel sabiex jgħinuhom biex jikbru fil-potenzjal kollu tagħhom biex dejjem isiru tfal aħjar, jikbru u jsiru rġiel kif nixtiequhom il-ġenituri kif tixtieqhom int. Nitolbu lil Sitna Marija biex tgħinna f'dan il-proġett ta' edukazzjoni u formazzjoni bħalma hija ħadet ħsieb lil bina Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mitinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Ġesu, Giuseppi, Marija, itolbu għalin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Mela, kif intom tafu, kif diġà rċevejtu ħafna informazzjoni, aħna dolodu santellaw il-polza għal dawk li issa għandhom post riservat għalihom għadħul fl-ewwel sena sekondarja tajjeb. Pubblikajna il-riżultat tal-polza ta' parteċipazzjoni nhar it-tlieta, pjuttost nhar l-erba' xi tlieta saret il-polza u hemmhekk tajna rendikont ta' x'inhuma kemm għandna postijiet disponibbli dak li bdejna bihom fil-bidu meta bħabbarna ir-regolamenti fejn għadna li kellna 233 post, minn dak iż-żmien law żdied post ieħor għaliex skola informatna li x-tifel mhux se jibqa' jattendi f'dik l-iskola, għalhekk kollox għandna 234 post. Spjegajnilkom ukoll din l-informazzjoni tistgħu ssibuha kollha fuq il-website tal-paġna tal-iskejjel tal-Knisja li wara li ppubblikajna r-regolamenti kellna l-applikazzjonijiet tal-ewwel kriterju fosthom dawk tal-impjegati fl-iskola tagħhom u minn dawn għandna 7. Kellna 39 applikazzjoni tal-aħwa li 6 minnhom però huma wkoll barra li huma għandhom applikaw bil-kriterju tal-aħwa huma wkoll tfal li qegħdin fl-iskola bla kontinwità għalhekk illum se jieħdu sehem ukoll f'din il-polza. Għandna tfal minn skola bla kontinwità, għandna 83, għandna tifel ta' impjegat fi skola oħra u għandna twins ta' min li wieħed minnhom nhar it-tlieta fil-polza tal-parteċipazzjoni wieħed minnhom ġie l-quddiem u li ieħor ġie lura, ma peress li għandna kriterju tal-aħwa l-ewwel wieħed idaħħal lit-tieni wieħed miegħu. Għalhekk qed nerfgħu l-post għat-tieni wieħed. Però fil-fatt fil-polza tal-lum jipparteċipa biss dak li ġie l-ewwel. Dawn iġibu total ta' 131 post okkupati ġiġa tajjeb. U meta naqsu dawn mill-postijiet, mit-total ta' postijiet li għandna offruti, jibqa' 103 postijiet. Għalhekk kif pubblikajna diġà l-ewwel 103 li ġew fil-polza nhar it-tlieta fil-polza ta' parteċipazzjoni ħajjeħdu sehem illum f'din il-polza. Mela
Il-polza tal-lum sa tkun magħmula minn dawk il-103 applikanti. Għandna wkoll l-applikazzjonijiet tal-1F li għandna 83, il-1F huma ta' skola bla kontinwità, diġà semmejnihom, għandna dan il-tifel ta' impjegat minn skola oħra u għandna dan dawk huma totali, dawk huma prattikament li ħedu sehem fil-polza tal-lum. U għalhekk illum għandna total ta' 194 applikant li issa ħantellaw il-polza tagħhom wieħed wara l-ieħor. Tajjeb, wara din il-polza aktar il-qudiem fil-27 ta' April se nagħmlu intom se tagħmlu reġistrazzjoni ta' tfal tagħkom se tanżlu skola għalihom. Bi preparazzjoni għal din il-laqgħa li se jkollna fis-27 ta' April se nagħmlu wkoll laqgħa għalikom il-ġenituri fejn intom tiltaqgħu kemm magħna u anke mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja nhar il-ħamis 22 ta' April fl-4:09 ta' wara l-ofsinhar. Din l-informazzjoni nerġgħu nibatuwilkom kollha bil-miktub sewwa permezz tal-email kif irċevejtu in-notifikazzjoni tal-laqgħa tal-lum terġgħu tirċievu email b'din l-informazzjoni kollha u nagħtukom aktar dettalji. M'għandi xejn x'nagħmel iktar ħlief li issa nagħtu bidu għal din il-polza. L-urna qegħdin iddur, dejjem tistgħu issegwu l-urna fl-inset li għandna fil-ġenb ta' isfel tal-iskrin u taraw li dejjem iddur minn darba l-oħra u dejjem intellaw ftit ftit. Kif forsi intom drajtu, aħna ntellaw 12 l-applikant, 12 il-kandidat, naqrawhom wieħed wara l-ieħor u mbagħad nerġa' naqrawhom u mbagħad nerġgħu ntellaw 12 ieħor. Infakkarkom li sa għada jkun din ir-riżultat tal-polza jkun fuq il-website tal-Knisja, fuq il-paġna tal-iskejjel tal-Knisja. Tkunu tistgħu taraw anke l-video ta' din it-trasmissjoni. L-ewwel wieħed li ġie f'dan il-post huwa il-1836 Azzopardi Dean. Dak li tieni wieħed li ġie f'dan il-post huwa 3768 Mifsud Pablo. Dak li ġie fit-tielet post huwa l-5414 Jake Vassallo. Bat għandna l-1943 għandna l-Vella Rizzo Kane li għandu oħtu qed tapplika wkoll fil-Form 1. Wara għandna l-2067 għandna l-Persico Kyle Joseph li għandu oħtu qed tapplika fil-Kinder 1. Wara għandna l-2222 Miljanic Baldacchino Luca. Bat għandna 2042 Kirkop Cohen Tristan. Bat għandna l-2338 Vella Dean. Bat għandna l-2296 Xikluna Sionim. Wara għandna l-454 għandna l-Folson Matthew. Bat għandna l-2265 Ċappara Adrian. Bat għandna wkoll l-4988 il-Camilleri Caden. Nerġa' naqra l-riżultat ta' din l-ewwel polza ta' dan l-ewwel grupp. Fl-ewwel post għandna lil Azzopardi Dejan 1836. Fit-tieni post għandna lil Pablo Mifsud bin-number 3768. Fin-number 3 għandna lil Jake Vassallo bin-number 5414. Fir-raba' post għandna lil Kane Vella Rizzo bin-number 1943. Fil-ħames post għandna lil Joseph Persico Kyle bin-number 2067. Fis-sitt post għandna lil Luca
Miljanic Baldacchino bin-number 2222. Fis-7 post għandna lil Kirkop Cohen Tristan bin-number 2042. Fit-8 post għandna lil Dejan Vella bin-number 2338. Fid-9 post għandna lil Sionim Xikluna bin-number 2296. Fl-10 post għandna lil Matthew Falzon bin-number 454. Fil-11 post għandna lil Adrian Chappara bin-number 2265. Fit-12 post għandna lil Caden Camilleri bin-number 4988. Ngħaddu issa għat-13 il-post, nibdew grupp ieħor, u fit-13 il-post għandna lil-number 2516 Patch Benjamin Francesco. Waraj għandna lil-number 4219 Mazzitelli Shailon. Wara għandna lil-2085 Abdilla Nicholas. Wara għandna lil-5567 Vassallo Vella Zajak. 4527 Borch Magri Isaac. Il-4167 għandna lil Jamie Borch. (3711) Gorman Sapienza Jake. Bat għandna lil-1998 Mikallef Nathan. 4312 Cardona Matteo. 1935 Grishti Nathan. 6513 Bugeja Isaac. 5291 Dakov Elias. Fi 13 nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn il-grupp ta' 12 l-applikant, nibda mit-13 il-post għandna lil 2516 Patch Benjamin Francesco. Fl-14 il-post għandna lil Shailon Mazzitelli 4219. Fil-15 il-post għandna lil Nicholas Abdilla bit-2085. Fis-16 il-post għandna lil 5567 Vassallo Vella Zajak. Fis-17 il-post għandna lil Borch Magri Isaac bil-4527. Fit-18 il-post għandna lil Jamie Borch bin-number 4167. Fit-19 il-post għandna lil Gorman Sapienza Jake bin-number 3711. Fl-20 post għandna lil Nathan Mikallef bin-number 1998. Fil-21 post għandna lil Matteo Cardona bin-number 4312. Fit-22 post għandna lil Nathan Grishti bin-number 1935. Fit-23 post għandna lil Isaac Bugeja bin-number 6513. Fl-24 post għandna lil Elias Dakov bin-number 5291. Nkomplu bil-Polza, issa għandna lil 1813 Kirkop Luke Alexander. 3857 Camilleri Zar Pnil, għandu ħti applika fil-Kinder 2. 1914 Baldacchino Liam. 4463 Mikallef Lucas. 1820 Vella Lincoln. Għandu uħtu għatta applika fil-Kinder 1.
2061 Caruana Jake. 4477 Isaac De Bono. 4979 Barbara Genovese Dean Anthony. Għandu ħit japplika fil-Kinder 2. 6538 Sean Borch. 407 għanna lil Jaden Galia. 5202 għanna lil Borch Grioli Janko. 468 Nathaniel Bonello. Nerġa' naqra l-lista ta' dan il-grupp li għadna kif tellajna, nibda mill-25 post għanna lil Kirkop Luke Alexander 1813. F-26 post lil Neil Camilleri Zarb 3857. Fil-27 post għanna lil Liam Baldacchino bin-number 1914. Fit-28 post għanna lil Lukas Mikallev bin-number 4463. Fit-29 post għanna lil Lincoln Vella bin-number 1820. Fit-30 post għanna lil Jake Caruana bin-number 2061. Fil-31 post għanna lil Isaac De Bono bin-number 4477. Fit-32 post għanna lil Barbara Genovese Dean Anthony bin-number 4979. Fil-33 post għanna lil Sean Borge bin-number 6538. Fil-34 post għanna lil Jaden Galia bin-number 407. Fil-35 post għanna lil Janko Borch Grioli bin-number 5202. Fil-36 post għanna lil Bonello Nathaniel bin-number 468. Dak kien dan il-grupp, issa nkomplu bil-Polza u issa jmiss lil-number 4705 Kutajjar Kyle Liam. 1966 Gerada Nick. 1923 Muscat Aiden. 6728 Grishti Caden. 2087 Camilleri Jaroslav. 2214 Falzon Borch Tyler. 4253 Takeda Ian Shinode. 6387 Mallia Marwane. 5444 Gauchi Michael. 5621 Raul Vella. 2038 Saliba Thomas. 5330 Miguel Muscat. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 li għadna kif tellajna. Nibda bis-37 post u dan huwa ta' Kutajjar Kyle Liam bil-4705. Fit-38 post għanna lil Nick Gerada bil-1966. Fit-39 post għanna lil Aiden Muscat bil-number 1923. Fl-40 post għanna lil Krishti Caden bil-number 6728. Fil-41 post għanna lil Jaroslav Camilleri bil-number 2087. Fit-42 post għanna lil Tyler Falzon Borge bil-number 2214.
Fil-43 post għanna lil-Jan Xinode ta' Keda bin-number 4253. Fl-44 post għanna lil-Marwane Mallija bin-number 6387. 45 post għanna lil-Michael Gawċi bin-number 5444. Fis-46 post għanna lil-Vella Raul bin-number 5621. Fis-47 post għanna lil-Thomas Saliba bin-number 2038. U fit-48 post għanna lil-Miguel Muscat bin-number 5330. Issa nkomplu bil-Polza. U għanna n-number ta' 4220 Borġ Mattias. Bat għanna l-1851 Colero Kyle. Wara għanna n-number 2156 Bedzina Nathaniel. Wara għanna l-number 1964 Buttigieg Gianluca. Wara għanna l-number 6732 Mifsud Mattias. Wara għanna l-4024 Sherry Jack Javier. 1983 Chefai Caden. 5369 Mikallef Kian. 5614 Cole Zerafa għandu ħolħit japplika fil-Form 1. 2541 Amato Andrea. 2404 Tias Gat. Tajjeb għan oħra biex nagħlqu dan il-grupp li huwa tan-number 6286 Farrugia Edward Jeffrey. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dan il-grupp li nibdew mid-49 post għandna lil Borġ Mattias bin-number 4220. Fil-50 post għandna lil Kyle Colero bin-number 1851. Fil-51 post għandna lil Nathaniel Bedzina bin-number 2156. Fit-52 post għanna lil Gianluca Buttigieg bin-number 1964. Fit-53 post għanna lil Mattias Mifsud bin-number 6732. Fl-54 post għanna lil Sherry Jack Javier bin-number 4024. Fil-55 post għanna lil Chefai Caden bin-number 1983. Bis-56 post għanna lil Kian Mikallef bin-number 5369. Fil-57 post għanna lil Cole Zerafa bin-number 5614. Fil-58 post għanna lil Andrea Amato bin-number 3541. Fil-59 post għanna lil Tias Gad bin-number 2404. Fis-60 post għanna lil Farrugia Edward Jeffrey bin-number 6286. Nkomplu bil-Polza u issa imiss il-number 2096 Kalleja Matthew. 5840 Farrugia Kiron. 3716 Muscat Luke. 6690 Mascena Luca. 3582 Borch Joshua. 5652 Zammit Aiden. 6242 Abela Jamie.
5321 Muscat Leon. 1954 Rizzo Luca. 2288 Spina Caden. 2219 Isaac Gatt. 2202 Farrugia Jake. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 l-applikant. Nibda bil-61 li huwa ta' Matthew Kalleja 2096. Fit-62 post għandna lil Kiron Farrugia bin-number 5840. Fit-63 post għandna lil Luke Muscat bin-number 3716. Fil-64 post għandna lil Luka Maxxena bin-number 6690. Fil-65 post għandna lil Borch Joshua bin-number 3582. Fil-66 post għandna lil Aiden Zammid bin-number 5652. Fil-67 post għandna lil Jamie Abela bin-number 6242. Fit-68 post għandna lil Leon Muscat bin-number 5321. Fid-69 post għandna lil Luca Rizzo fin-number 1954. Fil-70 post għandna lil Caden Spina bin-number 2288. Fil-71 post għandna lil Isaac Gatt bin-number 2219. U fit-72 post għandna lil Jake Farrugia bin-number 2202. Dak il-grupp issa nkomplu għal Polza ta' 73 post u għandna li 2224 Milic Danilo. 5850 Borch Mesli Eleno. 5705 Eman Sammut. 4627 Xiberras Jake. 6398 Baldacchino Daniel Isaac. 5314 Weiler Matthew Joseph. 2480 Jan Farrugia. 1997 Jamie Sacco. 2018 Galia Pulo Julian. 5403 Denzel Borch għandu waħdu għat applika fil-Kinder 1. 4645 Kassar Gabriel Sui. 4560 Mikallef Isaac. Issa nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 l-applikant fit-73 post għandna lil Danilo Milic 2224, 74 post Eleno Borch Masli bil-5850, fil-75 post għandna lil Leman Sammut bil-number 5705, fil-76 post għandna lil Jake Xiberras bil-number 4627, fil-77 post għandna lil Daniel Isaac Baldacchino bil-number 6398, fil-78 post għandna lil Joseph Matthew Weiler bil-number 5314, fil-79 post għandna lil Jan Farrugia bil-number 2480, fil-80 post għandna lil Jamie Sacco bil-1997, fil-81 post għandna lil Julian Galia Pulo bil-number 2018,
Fit-82 post li għandna lil Denzel Borg bin-number 5403. Fil-83 post għandna lil Gabriel Sui Kassar bin-number 4645. Fl-84 post għandna lil Isaac Mikallef bin-number 4560. U dik kien ir-riżultat tal-Polza. Ta' dawn it-12 il-kandidati inkomplu bil-Polza u issa għandna lin-number 2360 Row Jaden. 4832 Galia Matthew. Għanna l-4805 Muscat Denzel. 2052 Mifsud Beppe. 5128 Valastro Jan Tor. 2114 Karabot Dennis. 2593 Mallia Oliver, 2398 Bonnici Eves. 6421 Dyer Thomas. 4027 Attard Alejandro. 5584 Omer Castillo Jose Luis. 2351 Zerafa Nathan. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 il-kandidat. Nibda bil-85 post għandna l-Row Jaden in-number 2360. 86 post Matthew Galia bin-number 4832. Fis-87 post għandna lil Denzel Muscat bin-number 4805. Fil-88 post għandna lil Beppe Mifsud bin-number 2052. Fil-89 post għandna lil Jan Tor Valastro bin-number 5128. Fil-90 post għandna lil Dennis Karabot bin-number 2114. Fil-91 post għandna lil Oliver Mallija bin-number 2593. Fil-92 post għandna lil Leaves Bonnici bin-number 2398. Fil-93 post għandna lil Thomas Dyer bin-number 6421. Fil-94 post għandna lil Alejandro Attard bin-number 4027. Fil-95 post għandna lil Jose Luis Ohmer Castillo bin-number 5584. Fil-96 post għandna lil Nathan Zerafa bin-number 2351. Inkomplu bil-Polza u issa jmiss il-number 3987 Karwana Kyle. 1934 għandna lil Abela Gregory. 6838 għandna lil Kassar Calvin. 4305 għandna lil Camilleri Kane. 2056 Dalli Mattias. 2668 Karwana Kane. 5613 Zerafa Conner għanna l-ħuħ qed japplika fil-Form 1. 416 għanna l-Kakija Leiden. 1802 Muscat Liam. 1806 Sammut Michael Eaton.
Għanna l-6409 Kalleja Zajn. 2570 Dimek Girxi Noa. Fis-seba nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 l-applikant. Fis-97 post għandna lil Kyle Karwana bin-number 3987. Fit-98 post għandna lil Gregory Abela bin-number 1934. Fid-99 post għandna lil Calvin Kassar bin-number 6838. Fil-100 post għandna lil Kane Camilleri bin-number 4305. Fil-101 post għandna lil Mattias Dalli bin-number 2056. Fil-102 tieni post għandna lil Kane Karwana bin-number 2668. Fil-103 post għandna lil Connor Zerafa bin-number 5613. Fil-104 post għandna lil Leydin Kakija bin-number 416. Fil-105 post għandna lil Liam Muscat bin-number 1802. Fil-106 post għandna lil Aiton Michael Sammud bin-number 1806. Fil-107 post għandna lil Zane Kalleja bin-number 6409. Fil-108 post għandna lil Noah Dimek Girxi bin-number 2570. U nkomplu bil-Polza. U issa għandna n-number 2276 Camilleri Francesco. 672 għandna lil Camilleri Jurik. 6136 El Sadi Aberdaram Mahman. 6440 Vassallo Borch Caden. 2484 Zammit Jan. 2503 Camilleri Luke. 2500 Schembri Luigi. 5864 Ajus Emerson. 5039 Cohen James. 2594 Spiteri Joseph Derek. 3823 Sacco Isaac. 4408 Cilia Jean. Fil-109 nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 l-applikant. Fil-109 post għandna lil Francesco Camilleri bin-number 2276. Fil-110 post għandna lil Jurik Camilleri bis-672. Fil-111 għandna lil Aberdeham El-Sadi bil-number 6136. Fil-112 għandna lil Caden Vassallo Borch bis-6440. Fil-113 għandna lil Jan Zamid bil-number 2484. Fil-114 għandna lil Luke Camilleri bil-number 2503. Fil-number 115 għandna lil Luigi Schembri bil-number 2500. Fil-116 il-post għandna lil Emerson Ajus bil-number 5864. Fil-117 il-post għandna lil James Cohen bil-number 5039. Fil-118 il-post għandna lil Derek Spiteri Joseph bil-number 2594. Fil-119 il-post għandna lil Isaac Sacco bil-number 3823. Fil-120 post għandna lil Jean Cilia bil-number 4408. Inkomplu bil-Polza u s-sajmis dak li għad fil-pozizjoni 121 u għandna l-6278 Dan Kirkop. 5111 Spiteri Nick.
1993 Formosa Pierre. 2510 Buġeja Nikolaj. 2664 Xkembri Riccardo. 6147 Naudi Luca. 1866 Baldacchino Caden. 6679 Borch Zach. 4536 Mikallef Pulucino Zejdin. Għandu uħtu għat applika fil-Kinder 1. 2690 Saliba Keen, Kean. 1913 Kakia Loren Gaitan. 4921 Kauki Mikael. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 l-applikant, nibda bil-number 121, għandna lil Dan Kirkhope bil-number 6278. Fil-122 għandna lil Nick Spiteri bil-number 5111. Fil-123 għandna lil Pierre Formosa bil-number 1993. Fil-124 post għandna lil Nikolaj Buġeja bil-number 2510. Fil-125 post għandna lil Riccardo Xkembri bil-2664. Fil-126 post għandna lil Luca Naudi bil-number 6147. Fil-127 post għandna lil Caden Baldacchino bil-number 1866. Fil-128 post għandna lil Zach Borch bil-6679. Fil-130 post, fil-129 post għandna lil Zejdin Pulucino Mikallef bil-number 536. Fil-130 post għandna lil Keen Saliba bil-number 2690. Fil-131 post għandna lil Keitan Kakia Loran bil-number 1913 u fil-132 post għandna lil Mikael Kauki bil-number 4921. Nkomplu bil-Polza u issa jmiss il-number 6734 Grishti Gianluca. 5341 għandna lil Tonna Andrijev Riccardo. 6127 Kaskun Jake. 4012 Vella Daniel. 2273 Farrugia Isaac. 6793 Vassallo Alexander. 2036 Xwireb Daniel. 5600 Aquilina Jean. 2448 Semprini Sheriff Eaton. 2412 Vella Jeremy. 2390 De Battista Kian Brad. 1504 Borg Vella Kale. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 il-kandidat. Nibda bil-133 u għandna lil Gianluca Grishti bil-number 6734. Fil-134 post għandna lil Andriv Riccardo Tonna bil-number 5341.
Fil-135 post għandna lil Jake Kaskun bin-number 6127. Fil-136 post għandna lil Daniel Vella bin-number 4012. Fil-137 post għandna lil Isaac Farrugia bin-number 2273. Fil-138 post għandna lil Alexander Vassallo bin-number 6793. Fil-139 post għandna lil Daniel Xwiereb bin-number 2036. Fil-140 post għandna lil Jean Aquilina bin-number 5600. Fil-141 post għandna lil Ethan Semprini Sheriff bin-number 2448. Fil-142 post għandna lil Jeremy Vella bin-number 2412. Fil-143 post għandna lil Kian Brad De Battista bin-number 2390. Fil-144 post għandna lil Kale Borg Vella bin-number 1504. Dawk kienu l-aħħar 12 kandidat li għadna kif tellajna l-polza tagħhom, issa nkomplu b'dak li jmiss. Fil-145 post għandna lin-number 1976 Lucas Falzon. Fil-6837 għandna lil Magro Mason. Bat għandna lil 1932 Sherry Luke Joseph. Bat għandna lil 2043 Xikluna li għandu ħuħ japplika fil-Kinder 2. Il-5895 Javin Cioffi għandna l-ħuħ japplika fil-Year 1. Bat għandna lil 2119 għandna lil Ketkuti Massimo. 2211 Degwara Maximilian. 2289 Abela Nathan. 5220 Attard Portuguese Kai Xavier. 6592 De Giorgio Dale. 6100 Farrugia James. Bat għandna lil 5375 Aġus Joachim. Nerġa' naqra r-riżultat tal-aħħar 12 kandidat, nibda bil-145 għandna lil Lucas Falzon bin-number 1976. Fil-146 għandna lil Mason Magro bin-number 6837. Fil-147 post għandna lil Luke Joseph Sherry bin-number 1932. Fil-148 post għandna lil Liam Xikluna bin-number 2042. Fil-149 post għandna lil Javin Cioffi bin-number 5895. Fil-150 post għandna lil Massimo Ketkuti bin-number 2119. Bat għandna fil-151 post għandna lil Maximilian Degwara bin-number 2211. Fil-152 post għandna lil Nathan Abela bin-number 2289. Fil-153 post għandna lil Kai Xavier Attard Portugues bin-number 5220. Fil-154 post għandna lil Dale De Giorgio bin-number 6592. Fil-155 post għandna lil James Farrugia bin-number 6100. Fil-156 post għandna lil Joachim Aġus bin-number 5375. Inkomplu bil-Polza u issa għandna lil-number 1942 Mikallef Isaac. Waraj għandna lil-2413 Gauci Nathan. Bat għandna lil-6384 Xiberras Braden.
Wara għandna l-2027 għandna l-Borċ Ġanni. 2577 għandna l-Kaj Borċ. 2009 Karwana Gabriel Carroll. 2333 Xiberras Etienne Jr. 2249 Girshi Pizzuto Vico. 2472 Grishti Luca. 4067 Sherry Kyle. 3545 Kassar Dean. 4402 Zammit Mattias. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 il-kandidat, nibda bil-157 post. Għanna l-Isaac Mikallef bin-number 1942. Fil-post 158 għanna l-Nathan Gauci bin-number 2413. Fil-159 post għanna l-Braden Xiberras bin-number 6384. Fil-160 post għanna l-Gianni Borg bin-number 2027. Fil-161 post għanna l-Kai Borg bin-number 2577. Fil-162 post għanna l-Gabriel Carroll Karwana bin-number 2009. Fil-post 163 għanna l-Junior Etienne Xiberras bin-number 2333. Fil-post 164 għanna l-Vico Girshi Pizzuto bin-number 2249. Fil-165 post għanna l-Luka Grishti bin-number 2472. Fil-166 post għanna l-Kyle Sherry bin-number 4067. Fil-167 post għanna l-Din Kassar bin-number 3545. Fil-post 168 għanna l-Mattia Zammid bin-number 4402. Issa nkomplu bil-Polza, issa jmiss il-numru 1991, Xkembri Camilleri Craig. 5798 Lunganau Eric Mikai. Għandu ħuħit japplikaw kol fil-Kinder 2. 4954 Attard Nikolaj. 6085 Castillo Kalon. 4694 għanna l-Kane Baldacchino li għandu uħtu għat-applika wkoll fil-Form 1. Għanna l-4689 Darren Zammit. 1975 Nathan De Bono. 2257 Grima Bongailas Isaac. 4096 Camilleri Alex. 2191 Bondin Dian. 6166 Asa Zek. Nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 noħra, sorry, skużawni. L-applikant li jmissu għan number 4375 Ryan Borch. Issa nerġa' naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar 12 il-kandidat. Nibda mill-169 post għanna l-Craig Xkembri Camilleri bin-number 1991. Fil-170 post għanna l-Eric Mikael Lungenau
bin-number 5798. Fil-171 post għandna lil Nikolaj Attard bin-number 4954. Fil-172 post għandna lil Kejlon Castillo bin-number 6085. Fil-173 post għandna lil Kejn Baldacchino bin-number 4694. Fil-174 post għandna lil Derin Zammid bin-number 4689. Fil-175 post għandna lil Nathan Debono bin-number 1975. Fil-176 post għandna lil Isaac Grima Bongailas bin-number 2257. Fil-177 post għandna lil Alex Camilleri bin-number 4096. Fil-178 post għandna lil Dian Bondin bin-number 2191. Fil-179 post għandna lil Zek Asa bin-number 6166. Fil-180 post għandna lil Ryan Borch bin-number 4375. Issa nkomplu bil-Polza u għandna lil 2045 Mark Aġus. U bat għandna 2385 Gauci Mattias. Bat għandna lil 3740 Siciliano Matteo. U bat għandna lil 2262 lil Tevion Mercia. Bat għandna lil 4883 Caruana Deandro. Bat għandna lil 3682 lil Spiteri Daniel. Bat għandna lil 2058 Tonna Thomas. Two 389 Said Sven. 2549 Vella Matthew. Dal-waqt wasalna fl-aħħar ta' din il-Polza, baqgħna l-aħħar ftit applikanti. Issa jmiss il-number 1812 Luka Borch. 4294 għandna lil Muscat Miguel. Issa għandna lil 1980 għandna lil Matthew Punch. Wara għandna lil number 5892 lil Jacob Grek. Mbagħad għandna lil number 2046 lil Xkembri Noah. Naqra r-riżultat ta' dawn l-aħħar applikanti nibda bil-181 u għandna lil Mark Aġus bir-riżultat ta' 02045. Fil-182 post għandna lil Mattias Gauci bin-number ta' 2385. Fil-183 post għandna lil Matteo Siciliano bin-number ta' 3740. Fil-184 post għandna lil Mercia Tevion bin-number 2262. Fil-185 post għandna lil Caruana Deandro bin-number ta' 4883. Fil-186 post għandna lil Daniel Spiteri bin-number ta' 3682. Fil-187 post għandna lil Thomas Tonna bin-number ta' 2058. Fil-188 post għandna lil Sven Said bin-number ta' 2389. Fil-189 post għandna lil Matthew Vella bin-number ta' 2549. Fil-190 post għandna lil Luka Borg bin-number ta' 1812. Fil-191 post għandna lil Miguel Muscat bin-number ta' 4294. Fil-192 post għandna lil Matthew Punch bin-number ta' 1980. Fil-193 post għandna lil Jacob Grek bin-number ta' 5892. Fil-194 post għandna lil Noah Xkembri
bin-number ta' 2046. Dawk kienu l-applikanti kollha li ħadu sehem f'din il-polza għal dħul fl-iskejjel tal-Knisja fil-Form 1 għas-Subien. Infakkarkom li l-għażla tal-iskola sa ssir il-ħamis it-tlieta 27 ta' April fid-9 nibdew fid-9:30 ta' filgħodu tkun ukoll trasmissjoni diretta bħal din, però fiha inċemplulkom u intom tagħmlu l-għażla tagħkom, għad ninformawkom biktar dettalji dwar dina il-laqa li ħassir u kif sa ssir u kif sa taħdem. U fil-fatt se norganizzaw laqa ta' preparazzjoni fejn tiltaqgħu magħna u anke mal-kapijiet tal-iskejjel tal-Form 1 nhar il-ħamis 22 ta' April fil-4:30 ta' wara l-ofsinhar. Tuna ftit ċans issa nibatulkom email b'daw id-dettalji kollha u intom ikolkom kollox bil-miktub. Anka il-link biex tidħlu għal-laqa ta' nhar il-ħamis. Il-laqa ta' nhar il-ħamis tkun online u nagħmluha permezz ta' Teams. Kif għadna fil-bidu il-postijiet li għandna huma ta' 188 post, però kellna iktar applikanti. Kif se nagħmlu biex indaħlu jekk għandna iktar applikanti kif se nagħmlu biex indaħlu lil kulħadd f'dawn il-postijiet li għandna. Is-soluzzjoni hija prattikament sempliċi għaliex għandna xi ħud japplikaw b'żewġ kriterji u meta jasal il-mument tal-għażla dakinhar se jagħżlu għalkemm għandhom bħalissa mniżlin bħala darbtejn, dakinhar jagħżlu post wieħed sewa jridu jiddeċiedu u jagħżlu skola waħda. Għalhekk kif għadna fil-bidu dak kollha li ħadu sehem fil-Polza tal-lum kollha għandhom post riservat għalihom. Sintendi l-għażla ssir billi nibdew bl-ewwel wieħed dak li jkun jagħżel u mbagħad it-tieni mbagħad it-tielet u nibqgħu dejjem niżlin hekk. Wara ftit ta' żmien xi skola sa timtela u meta timtela skola ovvjament ma tkunx tistgħu dak li jkun jinkiteb fiha iktar imma jkollu jagħżel mill-iskejjel li jkun għad baqalhom postijiet. U l-proċess ikompli tajjeb. Wara li ssir l-għażla wkoll ikonna l-pass li ieħor li jkunu hemm tal-waiting list. Nadukom aktar dettalji dwar kif taħdem is-sistema tal-waiting list aktar il-qudiem tajjeb. Jiena dolodu m'għandix xejn iktar x'nagħmel li nirringrazzjakom tal-li segwejtuna, nirringrazzja t-tim tal-uffiċċju ta' dħul fl-iskejjel tal-Knisja li prepara u ħadem biex instajna ntellaw dina il-Polza lin-nuttar li segwina hawnhekk kollha, nirringrazzja l-tim tal-We Media li ifaċilita l-trasmissjoni, l-support, l-uffiċjali li nsibu ħafna support minn għandhom kemm fil-Kurja tal-Arċisqof u anke fis-Segretarjat għall-Edukazzjoni Nisranija. Nirringrazzja wkoll il-kapijiet tal-iskejjel tal-Knisja li dejjem naħdmu magħhom u għandna s-support tagħhom. Nawguralkom il-jum it-tajjeb.